ser jiġi mwassallilkom bl-isbaħ xewqat tal-Katalan u Velocity Esports Racing. Jgħat minħaseb li ħrabt sejjer żbaljat illum kellna noħorġu tard għax deċidejna li nagħtu naqra spazju wkoll lil min bħali xtaq jara Liverpool United. Kan nitkellmu għana suppost. Però qiegħed u ħanitkellmu tibżax. Merħba għal dan il-post race reaction tal-Grand Prix tal-Italja, qabel xejn ħassoltu l-għamnet il-faklakum għedin live għal dawk specialment tifozi illi l-lum rridu jizvugaw. Imma qabel xejn ħarsa ħafifa lejn il-rizultati illi kellna l-lum. Mela, rebaħ Charles Leclerc fuq Ferrari, it-tieni Oscar Piastri McLaren, it-tielet Lando Norris McLaren, ferraba post spiċċa Carlos Sainz għal Ferrari, Sir Lewis Hamilton għal Mercedes, Max Verstappen għal Red Bull is-sitta, is-seba' George Russell Mercedes, it-tminja Sergio Perez Red Bull, id-disa' Alexander Albon Williams u l-10 Kevin Magnussen għat-tim tal-Haas. L-aktar dawra veloċi tat-tellieqa għamilha Lando Norris fuq il-McLaren ħin ta' minuta 21-4-3-2 fl-aħħar dawra. Mela, nibda qabel xejn billi ngħid proset lit-tifożi għaliex huma ħadu riski li marru għal one stop u ovvjament spiċċaw biex rebħu it-tellieqa. Imma. Kanada, Silverstone, Monza. X'għandha minn komuni da 3 tiġrijiet? 3 tiġrijiet mitlufa mill-McLaren minħabba kombinazzjoni udini strateġiki li jibqgħu jiġu repetuti b'mod ċikliku tellieqa wara tellieqa wara tellieqa wara tellieqa. Inutli noqgħod niżvoga, ħbieb, imma għal dawn kollha supporters tal-McLaren mod speċjali illi qegħdin iwaħħlu fil-fatt illi fl-ewwel leb Piastri għadda Norris minflok ġew użat it-team orders li fuqhom ħanitkellem dalwaqt. Aħjar naraw x'inhu jiġri fil-Muretto box għax dawn huma strateġiji li qed itelfu il-punti. Kollox diġà telfuna give and take 20 punt. U minix qed nitkellem fuq id-Drivers Championship, dak diġà qedtilkom, minix qed inħares lejh jien qabel ma niġu Las Vegas u naraw is-sitwazzjoni f'Las Vegas kif se tkun. Meta jkun għad fadal 3 tiġrijiet u waħda sprint. Inutli toqgħodu tgħidu li għax għadu l-bot u għax għad fadal iċ-ċans, iva tfadal iċ-ċans. U d-distak ftit sit qed jonqos. Imma kif tistgħu timmiraw għal kampjonat tas-sewwieqa meta jibqgħu jsiru dal-pudini? Biex ma ngħidx il-kostrutturi wkoll, għax il-kostrutturi per karità nemmen li għandna neħduh ta'
u hemm fejn neħduh. Imma kif se taraw fit-tieni parti tal-programm min qed jaħseb li l-affarja bejn il-Red Bull u l-McLaren sejjer żbaljat għax ta' Maranello hemm qegħdin lesti biex mal-ewwel pudina tagħna bħalma għamlu llum ħatfu t-tras dawn. Dik naraw, eżis ħbib tiegħi tal-McLaren qed issegwu l-video. Mhux għax suppost Piastri kellu jħalli Norris jgħaddi. Biex nkunu għedna kollox jien ħatqata sibtu laqtu dak il-ħin fl-ewwel leb. Imma Valdiri, għal-grazzja tal-la ma kienx hemm kuntat, biss Lando Derċor li nħasat bil-mossa li għamel Oscar fil-tluq. U jaħasra Lando telaq tajjeb, biex nkunu għedna kollox. Jaħasra Lando telaq tajjeb. Imma ġara li ġara. Jiġifieri, u diġà tara xi kumment tiegħu il-ħabib tiegħi Carmel Tabone li qed jgħid jekk ma jkollokx number one driver qatt ma terbaħ xejn. Granted, Carmel li qed tgħid inti, imma insejna granted li qed tgħid inti, Carmel. Imma jiena issa nerġa' ngħid. Minix qed inħares lejn il-klassifika tas-sewwieqa, id-distak għandu jibqa' jinżel, imma jiena issa nemmen li t-tim qed jimxi sew. Free to race. Issa minnu l-aqwa jinħawel, jekk Lando jkun kapaċi inizzel id-distak, well and good. Però jien nerġa' nisħaq. Il-priorità ewlenija tat-tim tal-McLaren bħalissa għandha tkun il-kampjonat tal-kostrutturi. Issa, jekk b'xi mod isir il-miraklu u jiġi dak tas-sewwieqa, merħba bih. Però bħalissa, alright, l-ewwel il-kampjonat tal-kostrutturi. Jiġifieri għalija illum ikun rebaħ Piastri kont se nkun kuntent ħafna. Għaliex mhu segret illi jien rebħa ġo Monza dejjem tinżil li jasel, imma llum ma rajniex. Ma rajniex hekk, għax għal darba oħra l-istrateġisti tal-McLaren daħqu n-nisbihom. Ħaltu jagħmel l-Oscar fl-F39. Fluħ jagħmel. Għalfejn daħluh. Fuq min rridu jagħmluh l-undercut. Fuq il-ħitan, fuq il-ħajbu, fuq min rridu jagħmluh l-undercut jew l-overcut. Il-min rridu jkopru din mossa. Di femuni, sur strateġisti tal-McLaren, sur Tom Stallard, inġinier ta' Piastri. Il-min rrittu tkopru l-lum. Tejtu lix rrittu tkopru l-Norris ta' għax un vera ikolli ngħid li qed nagħmlu ċoċċati elementari tkopri l-sieħbek, orajt l-ewwel rivali huwa l-sewq tiegħek tal-garat. Imma wejja, spali elementari daw, ma tgħidx li Piastri u Norris qed jiġġieldu għall-kampjonat tas-sewwieqa. Għax kif kun għajdlek iva, dak raġun, imma wejja. Rridu jkopru l-Lando l-ura, rridu jkopru dik il-mossa. Mossa li switna rebħallum. Għal darbohra. Għajjejt nagħmel videos, nirrepeti l-istess ħaġa, kemm għandna strateġisti bażwija, għajjejt. Da diġà tillet video dis-sena, għajjejt. Is-sena l-oħra kien hemm dak il-video żvot wara Zandvoort. Is-sena ta' qabel kien hemm xi video żbok minn għalija Silverstone, għajjej dejjem ngħid l-istess ħaġa. Ma nistax nifhem x'inhu l-iskop wara daw il-pudini strateġiċi li sena wara sena qed jiġru fil-kamp tal-McLaren, possibbli l-kapijiet mhux qed jindunaw bihom dawn l-affarijiet għax issa mbagħad se jkollu nistaqsihom ċerta domandillu. Jiddispjaċini. Possibbli ma nistgħux insibu strateġista aħjar minn dan li għandna minn dal-kaboċċu, skużawni ma ħajkolli nużad il-kelma, naf li mhux professjonali, imma possibbli għax jekk vera minna titjib f'kollox f'dat dipartiment għadna ma minnix titjib ta' u għejja
Meta se neħdu għall-lezzjoni? Meta se neħdu għall-lezzjoni? Meta nitilfu l-kampjonat tal-kostrutturi? Meta neħdu għall-lezzjoni? Għax da m'għandek ebda garanzija li ħatirbaħ it-tmien titli li għad fadal. Ir-Red Bull hemm qed ħareġgħu u skur. Il-Ferrari ukoll, jiġifieri u ejja, għandna opportunità li wara 26 sena nieħdu l-kampjonat tal-kostrutturi u se nibqgħu nitilfu b'daw il-pudini strateġiċi għax illum Piastri kellu jirbaħ u li kieku rebaħ Piastri ma kien ikun seraq fejn? Xejn. Għax anki l-andament tiegħu waqt it-tellieqa kostanti, dawret veloċi fuq dawret veloċi. Jiġifieri illum l-Oscar tellif lilu tellieqa minn taħt ħalqu. Jiġifieri Michael hawnhekk jidher li qed jaqbel ma' Carmel fejn qed jgħidilna lil Norris ħantelfu l-kampjonat. Jiena nerġa' ntenni Michael il-kampjonat ilu mitluf. 60 punt mhux faċli biex tilħaqhom. Jiena u nemmen li t-tim bħali qed jaħsibha, ora dak kien qed naħsibha bħal tim, it-tim qed iħares lejn il-kampjonat tal-kostrutturi. Għax dak li hu l-iktar reachable u li hu l-iktar doable, speċjalment wara tellaqgħa bħallum fejn ir-Red Bull ma kienu mkien, kellhom tellieqa mandra r-Red Bull illum. Verstappen spiċċa 6, Perez spiċċa 8, il-karozza all over the place, Verstappen qalbu maqtuwa intervista wara intervista wara intervista, in-nista Red Bull ukoll, u ejja, u niġu nitilfu tellieqa b'dan mod. Jiġifieri min-naħa l-oħra onore għat-tim tal-Ferrari illi irriskjaw labu karta għamlu bidla waħda one-stop strategy Leclerc f'dawra 15-16 u nexxielu ċali jirbaħ it-tiġrija fil-ferma tiegħi ħajkolli ngħidha iwa riskju illi ħadem imma min-naħa l-oħra rigal ta' dawk il-ħmir illi għandna fil-Muretto Box għax jiena li ju rrid ngħidu. Imma fuq hekk Leclerc tinżalu l-kappell, ara l-Ferrari kien hemm żmien bħalna kienu gwapi fl-istrateġija, imma jidher li qed jitalmu. Jidher li qed jitalmu x'bħallhom ħadu r-riskju u llum rġajna smajna il-Fratelli d'Italja bit-tifożi Voldieri ġustament jiċċelebraw taħt il-podju. Għax jiena mhux inbilġibna ġew it-tieni u t-tielet illum, imma llum kellna niġu l-ewwel u t-tielet. Mhux ngħid l-ewwel u t-tieni, imma l-ewwel u t-tielet kellna niġu żgur illum. Jiġifieri qed nieħu pjaċir qed nara xi kummenti komplu tkellmu ħalli jiena wkoll nkun nista' naqra l-kummenti tagħkom. Carmel Tabone, vera Piastri tajjeb, kultant nazzarda ngħid li aħjar minn Norris. Carmel din ili ngħidha li għandna l-aqwa żewġ sewwieqa fil-grid bħala combined. Oscar Piastri huwa sewwieq tajjeb. Nieħdu ħsiebu għax qed nibqgħu nagħtu l-karozza tajba li qed nagħtu. Alright, Piastri anki jista' jiġġieled tal-kampjonat is-sena d-dieħla għalfejn le. Michael De Giorgio, Sainz telfu ġis sekondi l-Piastri u kienu żewġ sekondi illi prattikament taw ir-rebħa lil Leclerc. Ronald f'sadni illum ħareċ mill-kostrutturi biss jinteressakom u qed tiġu taqgħu tqumu minn Norris mhux fair fuqu. Ronald jien ma naqbilx miegħek, jiddispjaċini, jiena ma naqbel assolutament xejn miegħek, l-ewwel priorità hija l-kampjonat tal-kostrutturi bħalissa. Għax dik huwa l-iktar objettiv doable, jien personali qed nibqa' nsostni għadna l-bot. U nerġa' ntenni l-objettiv tiegħi. Jekk naslu Las Vegas u d-distak ikun doable, mbagħad ngħid iwa, let's go for it. Jew let's go for it. Imma issa għadna l-bot. Iva, l-ewwel objettiv tat-tim għandu jkun il-kampjonat tal-kostrutturi. Mhux qed ngħid jiddispjaċini għal Lando, għax jekk nirbħu t-titlu, Lando se jkun ċampjon ukoll.
bħalma se jkun champion Piastri u bħalma se jkun champion kulħadd. Imma f'dan l-istadju iva, l-ewwel priorità u din anki għala f'diversi intervisti. Zac Brown il-mexxej, l-ewwel priorità hija il-kampjonat tal-kostrutturi. Mela l-issa iva, jiena naqbel mat-tim illi it's free to race. Piastri u Norris. Minnu laqwa jħawel. Issa għandu kapaċi u vera jrid li jgħid nibqu ngħidu tagħna fil-kampjonat tas-sewqa wkoll, irid tkun kapaċi jirbaħ it-tliela. Mhix qed niġġustifika u ngħid għax għandu t-tort u l-oħra għandu raġun. Imma ifhem. Illum il-McLaren tilfutelli minħabba l-istrateġija. Punto stop. U dawn huma affarijiet li fl-MTC jridu jarawhom. Jekk hemm bżonn jinbidel l-istrateġista. Għax issa ma jistax ikun dejjem hekk. Dis-sena minħabba strateġiji nerġa' ngħid il-McLaren tilfet tliet tiġrijiet li jistgħu jkunu jistgħu jiswew il-kampjonat il-Norris. U mhijiex it-tellaqa tal-Ungerija. Kanada, Silverstone, Monza. U huma tlieta s'issa. Imma podini hekk jaffettwaw il-klassifika tal-kostrutturi. Għax kollhom qegħdin l-ewwel. Jew kif kollhom qegħdin l-ewwel. Għall-inqas għandu konsolazzjoni illi ġab l-aħjar dawra. Imma still, mhux li hija xi konsolazzjoni wow biex inkunu qedna kollox ukoll. Nagħtu ħarsa lejn is-sewqa l-oħra, kif qedna Red Bull diżastru is-6 u 8 anke llum tismagħhom jitkellmu jidher li ma setgħux jaqbdu l-kaptu tal-karozza f'Monza u iż-żewġ titlielaq li ġejjin jafu jerġgħu jistempħu daw Baku u Singapore. Għalhekk ridna nirbħu llum ukoll. George Russell kellu inċident fit-tluq fejn spiċċa mbagħad is-seba' irnexxielu jirkupra il-postijiet ukoll filwaqt li ż-żewġ postijiet l-oħra ġew mingħand Alex Albon li spiċċa d-disa' ġiex punti oħra t-tim tal-Williams u Kevin Magnussen li spiċċa l-10 imma leħa il-threshold ta' punti ta' penalità u nistgħu ngħidu li dan ifisser illi il-Kejmer maħniex ħanaraw ġewwa Baku. Possibilment din taf tkun opportunità biex Oliver Bierman nerġgħu naraw fl-azzjoni din id-darba mal-ħass it-tim li eventwalment se jkun miegħu fl-istaġun li ġej ukoll. U naraw naqra fit-toroq ta' Baku l-Ingliż x'ser jagħmel. Mela, morru għal break żgħir kif tidħlu lura niddiskutu il-sitwazzjoni attwali fiż-żewġ klassifiċi magħna. Wasal eluq żmien ommok missierek jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbu ta' kulħadd. Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Merħba lura t-tieni parti tal-video ta' reazzjoni għal Grand Prix ta' l-Italja. Antonello irrabjat ħafna llum, kif diġà rajna fl-ewwel parti, qabel awguri lil Carlos Sainz illi għalaq 30 sena llum, spiċċa fir-raba' post ukoll. Voldieri Carlos Sainz illi jibqa' ukoll infakkar bħala wieħed mill-ewwel nies illi beda ir-rimonta tal-McLaren lura fl-2019. Meta nagħtu ħarsa l-klassifika tas-sewwieqa naraw din is-sitwazzjoni. Verstappen 303, Norris 240
u d-distak bejn Leclerc u Sainz issa tela għal 20 punt, 217 oċċali, 197 għal Piastri. Bidliet m'hemmx ħlief fin-naħa t'isfel fejn Alex Albon laħaq lil Berman u Ocon b'6 punti. Wow! Niġu għal dan diskors, 63 punt fadal 8 tiġrijiet. Doable għal min iva għal min le. Jiena lissa ma nemminx li hija doable. Irrid nara iżjed fit-trakka qabel ma nkunu nafu wkoll is-sitwazzjoni finali kif inhi. Però jiena nerġa' ngħid irrid immur Las Vegas u nkunu għadna b'20 punt bejn Norris u Verstappen. Nibda nitkellem fuq il-klassifika tas-sewwieqa. Il-klassifika tal-kostrutturi, id-distak huwa ta' 8 punti bejn ir-Red Bull u l-McLaren, imma il-Ferrari hemm qegħdin ta' 407. Oqogħdu x'ismu ta' għamlu t-taffiċ. U l-bqija m'hemm xi bidliet partikolari għaliex kulħadd baqa' f'postu. Follieri, imma qed taraw l-klassifika tal-kostrutturi ħbieb. 39 punt bejn 3 timijiet. Voldieri mhux inbilli il-Ferrari qegħdin jgħidu din hija one-off, il-Ferrari hemm se tkun. Sal-aħħar hemm se tkun il-Ferrari. Singapore għandhom ħabta jmorru tajjeb. Jiġifieri ma nitkesħux, moħħna hemm u ma nibqgħux nafġu għall-istrateġisti qed ngħid tagħna iktar. Voldieri issa naraw se jiġri. Issa għandna ġimgħa break u mbagħad għandna żewġ titliela ġewwa Baku u ġewwa Singapore, żewġ titliela stradali fejn Sergio Perez kapaċi jaf ikun l-aħħar eżami tiegħu qabel ma' Red Bull itajrulu rasu x'jina mhux inbilli jgħidu jien xorta nibqa' nsostni illi ir-Red Bull fuq Perez għadha pendenti. Interessanti wkoll naraw il-Ferrari li bħal Singapore dejjem imorru tajjeb. Baku jagħtella għamlu li inċidenti Voldieri. Mhux inbilli għandna l-aqwa karozza l-McLaren, ir-riżultati rridu nġibuhom. Imma jiena personali ninsab ħerqan għal dawn iż-żewġ tiġrijiet. Baku Voldieri dejjem offrit spettaklu u Singapore mustender ngħid waħda mit-tliq favoriti tiegħi night race. Looking forward ukoll biex naraw ser jiġri għalkemm idealment wara d-disfatta li kellna llum jien għalija li kien għalija Baku s-sirada. Għax ma ħalli naraw naqra se jiġri x'mhux se jiġri. U Baku s-safety car ħa toħroġ ġeneralment. Jiġifieri eżis kaboċċi tal-Muretto Box tal-McLaren, please take note. Zach Brown, take note, Andrea Stella, take note. Għallek fil-kas il-dawn, is-sinjuri niġbdulhom widnejhom, ħalli jekk hemm bżonn jitranġaw l-affarijiet, jitranġaw. Hemm ċans li jittieħed kampjonat wara 26 sena, ma nixtieqx nitilfu. Mela, jiena naħseb illi dak li kelli xi ngħid illum qatt fuq din it-tiġrija, grazzi tmur l-sponsors tagħna illi huma il-Catalan u Velocity Sports Racing. Inħeġġeġ il-kull min jixtieq illi juża s-servizzi u isegwi s-servizzi ta' daw is-sinjuri għaliex indirettament ikunu qegħdin jgħinu lill-Kamra Sportiva tkompli tikber u tella kontenut ta' livell. Infakrukom ukoll illi dan il-programm minn hawn ftit ieħor ser ikun qiegħed fuq il-YouTube channel tagħna għal kull min jixtieq jgħid tiegħu wkoll jara l-videos kollha l-programmi kollha qed noħorġu minn ħin għal ieħor. Minix ħanitlaq imma qabel ma nwieġeb dan l-aħħar kumment li daħal minant Mark Owen fejn qed jgħid naħseb li s-sur Mark Webber għamillu xi erba' closes tajbin biex Zach Brown jgħid li both drivers first drivers. Mark għalfejn qed tajtek. Maħniex qed nippruvaw niddenigraw l-Oscar Piastri hux. Ejja, come on. Oscar huwa sewwieq ta' talent. U nerġa' ngħid, għalissa iva.
is-sewwieqa huma free to race. Jiena naqbel mat-tim illi jibqa' b'din il-policy għaliex kif rajna qabel id-distak għadu mhux għadna l-bot. Sta għall-Lando li jtella l-punti. Sta għall-Lando li ma jinħasax għax siħbu jaqbżu, sta għall-Lando illi jagħmel start tajbin. Jiġifieri jien ma naqbel assolutament xejn ma dal-kumment Mark. Oscar Piastri huwa sewwieq validu, Oscar Piastri huwa sewwieq ta' talent, illum rajnih għamel sensiela wkoll ta' fastest laps, mela għalissa ħaqqu jibqa' hemm u jibqa' jieħu ċ-ċansijiet tiegħu. Jienek ma jinqara xejn narakom għada għal programm botta u risposta fej se nkunu qegħdin nitkellmu fuq futbol biss fid-9 ta' Settembru se jkollna programm apposta fuq Formula 1 fejn se nkomplu nitkellmu wkoll fuq dawn it-temi u iżjed. Is-serata tajba kulħadd ħbieb, forza McLaren u nisperaw illi ma jkollniex iżjed videos fej nkun qiegħed isniwiċċ l-askri nirrabja ma' membri tat-tim tiegħi stess. Ħudu ħsieb. Dan il-programm ġie mwassal lilkom bl-isbaħ xewqat tal-Katalan u Velocity Esports Racing.